466 888 euro. Mela 466,688 euro miġbura għad-Dar tal-Provvidenza din is-sena! Grazzi! Hekk kif nofs il-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn intemmet il-maratona tal-volleyball li ssir kull sena bris id-Dar tal-Provvidenza inġabru aktar minn 466,000 euro. 40 plejer li firmaw 5 timijiet baqgħu jilagħbu mingħajr wafqien fi sħana qawwija. Uffiċjalment il-maratona bdiet fis-6 ta' filgħaxija tal-ġimgħa fil-preżenza tal-President ta' Malta, Dr. Miriam Spiteri de Bono. Feder Martin Mikallef, id-direttur ta' Dar tal-Provvidenza, irringrazzja lill-poplu Malti u Awċi li għal darb'oħra wieġeb tant ġenerożità għas-sejħa li saret biex jinġabru il-fondi għad-dar permezz ta' din il-maratona. Minn barra l-40 plejer li kienu l-protagonisti ewlenin tal-maratona kien hemm ukoll madwar 200 voluntier. Ma dawn kull filgħaxija tellaw wkoll spettaklu mużikali fuq il-park prinċipali waqt li kien hemm stends ta' ikel u xorb u logħob għat-tfal. Il-maratona xxandret b'mod dirett fuq il-istazzjonijiet ewlenin tat-televiżjoni f'pajjiżna, inkluż one.